Id-Deputat Nazzjonalista David Tejk wasal għal ftehim mad-Dipartiment tat-Taxxa biex iħallas il-pendenza li għandu ma tal-VAT wara li nkixef li nżamm f'butu aktar minn €250,000 VAT dovuta lill-Istat. Il-ġimgħa l-oħra Times velat li Vanilla Telecoms, kumpanija tat-telekomunikazzjoni li tagħha Tejk huwa shareholder waħdu, ma ħallsitx ħlasijiet relatati mal-VAT u li jmorru lura għal numru ta' snin li ammontaw għal 200,000 €33,515. Kollox b'interessi u ħlasijiet f'penali Tejk żamm f'butu ftit aktar minn €270,000. B'hekk permezz ta' din l-aħbar David Tejk ingħaqad ma' uċuħ prominenti oħrajn mill-Partit Nazzjonalista fosthom il-kap innifsu Bernard Grech u wieħed mill-ewlenin li poġġi hemm Jason Azzopardi. Bernard Grech kien investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu numru ta' irregolaritajiet u ġie ordnat jħallas €17,000 f'pendenzi ma' tal-VAT. Dan fil-waqt li l-kap stess kien ħallas ma' €30,000 fi ħlasijiet f'taxxa pendenti li tmur lura snin twal. Huwa kien għamel dan wara li kien wara l-interess tiegħu li jikkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra Jason Azzopardi, l-ewlieni tar-ribelli magħrufin bħala l-Blue Heroes, ukoll kellu l-problemi fiskali tiegħu. Fil-fatt Jason Azzopardi kellu nuqqasijiet u saħansitra kontradizzjonijiet kbar fid-dikjarazzjonijiet tat-taxxa tiegħu. Għalkemm Jason Azzopardi huwa avukat imqabbad sew, huwa kien iddikjara li mill-professjoni tiegħu huwa ma kien daħħal xejn. Wara li dan ġie żvelat huwa kien mar jiġri jbiddel din id-dikjarazzjoni u ddikjara li qala xi ħaġa mill-professjoni legali tiegħu. B'hekk huwa ammetta li qabel għal 2019 ma ddikjarax sew dak li fil-fatt qala. Quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista kellu idu marbuta bil-kwistjoni ta' David Tejk u baqa' jiddefendih. Dan der biċ-ċar f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista l-4 wara nofsinhar. Quddiem il-mistoqsija ta' One News fejn irrefera l-aġir tal-Partit Nazzjonalista għal Tejk minħabba li idu marbuta bin-nuqqasijiet fiskali tal-kap u Jason Azzopardi, il-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista Joseph Grech għalhekk. Fej inti semmejt ukoll il-kap tal-partit li ukoll spjega kemm il-darba minkejja n-narrattiva tagħkom is-sitwazzjoni tat-taxxa tiegħu. Grech ma naqax li jsellem lil David Tejk. Naħseb illi David Tejk insellimlu minn hawnhekk diġà spjega fiċ-ċar x'kienet is-sitwazzjoni tiegħu.